Kien fil-bidu ta' snin design meta l-ewwel darba beda jkun offrut forma ta' servizz għal żgħażagħ vulnerabbli ta' kizmin mill-Knisja. Illum dan is-servizz sevolva, mhux biss b'kors mill-università iżda saħan sitra il-passi li jmiss dak li jut worker jingħata l-warrant. Dan wara l-introduzzjoni tal liġi fil-Parlament li għaddit mod unanimu u li għamet li l-pajizna fost l-unici fl-Unjoni Ewropea li joħroġ liċenzja għal din il-vokazzjoni. Din is sena u ma' 28 il youth Workers il-li nataw dan il-warrant fil prezent ta' segretarju parlamentari responsabli għal-Zanza, Chris Sanjus. Wan news għal kumenti ta' zoċ youth Workers il-li rġivaw il-warrant taħħom fl-okkazjoni tan speċjali għal-jom. Aħnenna naħdmu pala youth Workers, bis fat li għanna l-warrant tfisser il-li ġi rekonoċut pala professjoni. Li għanna eddin naħdmu bil-licenza jisek għattajt biex inkunu nistaw nofru dan il-servizz tal jutwerk ma' zazan li nħadmu Li jissan don forma tal-licenzja approvata fideo mi importanti, ma kollu akollu jissu li dan ma jiswa xejn jek ma jizidux l impentaħħom Dak li kunu tarka ta' ta' li ma jisibux ken mil-familja taħħom għossu li huwa importanti ħafna li kolna li l-warrant, għax maħna jkunem nista eta zajra, żaza, iġifiri, li importanti li kunem person li huma trastuerti, li huma fdati, u dal l-warrant biex ni li jahna għan l-autorita għandhom fiduċja fina.